L-4 filgħaxija d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi iltaqa' b'mod urġenti ma' wieħed mill-konsulenti ewlenin ta' Bernard Grech. Flaqa fil-Belt Valletta, Azzopardi kien ma' dan il-konsulent ta' Grech biex jinsisti miegħu li l-Partit Nazzjonalista irid jirrepeti b'iktar qawwa l-allegazzjonijiet li jagħmel hu. Jidher li Jason Azzopardi kien irrabjat sew. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista għalulna li Jason Azzopardi jinsab irrabjat għax kien hemm ħafna fil-Partit Nazzjonalista li qalulu li l-aħħar allegazzjonijiet fuq is-Segretarju Permanenti ewlieni ma kellux xi jridhom u sħabu fil-grupp kienu kawti ħafna dwarhom. Jason Azzopardi għamel ilu ċara biex jgħid lil Bernard Grech li poġġewh hemm huma u jrid jagħmel kif jgħidulu. Il-kritika interna lejn Azzopardi kienet ċara dik li mar lura 7 snin biex neħħi l-pressjoni minn fuqu. Dan speċjalment meta l-allegazzjoni mhux biss kienet miċħuda iżda derċar ukoll li din kienet it-tielet darba li gideb fuq is-Segretarju Permanenti ewlieni. Fil-fatt dan iddikjarah l-4 filgħodu il-kap taċ-ċivili nnifsu Mario Kutajjar meta ċaħad bl-aktar mod kategoriku dak li allega Jason Azzopardi u spjega kif dak li qal Azzopardi huwa l-bogħod mill-verità. Jason Azzopardi kien aħrax ħafna u qal lil dan l-istrateġist ta' Grech biex imur jgħid lill-oħrajn li jew se jkomplu miegħu jew anke huma se jkollhom il-problemi. Wara din il-laqgħa Jason Azzopardi baqa' sejjer il-Parlament filwaqt li l-konsulent li jaħdem f'uffiċċju l-Belt mar ikompli għal triqtu.